F'pajjiżna tellet konferenza bl-isem Building Europe with Local Councillors bħala parti minn proġett tal-Kummissjoni Ewropea fejn membri eletti tal-Kunsilli Lokali qed jingħataw l-opportunità li jsaħħu l-alleanza tagħhom ma' politiċi Ewropej eletti fuq bażi lokali. Dan tħabbar fi stqarrija mis-Segretarja Parlamentari għall-Gvern Lokali fejn ġie sostnut li l-għana ħari għal dan il-proġett huwa li jinħolqu rabtiet b'saħħithom bejn l-istrutturi tal-Unjoni Ewropea u l-gvernijiet lokali. Preżenti għal din il-konferenza f'pajjiżna id-Deputat Direttur tal-Kummissjoni Ewropea responsabbli min-netwerks tal-komunikazzjoni fl-Istati Membri, Alessandro Giordani, spjega l-importanza ta' dawn l-alleanzi. We will enable them to get material and knowledge about the opportunities of Europe and involve their citizens on these opportunities. Waqt din il-konferenza saret ukoll preżentazzjoni miċ-Ċentru ta' Dokumentazzjoni Ewropew u mit-tliet ċentri Europe Direct Malta u Għawdex li jieħdu ħsieb il-komunikazzjoni maċ-ċittadini dwar l-Unjoni Ewropea. Min-naħa tagħha Segretarju Parlamentari Alison Zerava Ġivelli qalet li l-alleanza u l-kollaborazzjoni bejn is-Sindku l-Kunsilliera Maltin u Għawċin ma' dawk tal-Ewropa joffru idejat u għodda addizzjonali b'saħħithom li jtejbu l-effettività fit-tmexxija tal-Kunsilli Lokali. Building Europe with Local Councillors kienet sezzjoni informattiva għal kunsilliera lokali u għal sindki lokali sabiex inkomplu nsaħħu l-alleanzi bejn l-istati membri kunsilliera li ġejjin mill-Ewropa kollha sabiex naqsmu flimkien l-isfidi li niltaqgħu magħhom ta' kuljum. Preżenti għall-konferenza kien hemm ukoll il-Presidenti tal-Kunsilli Reġjonali, Sindki u Kunsilliera Lokali.